L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA għalt li l-ordni ta' waqfien u nfurzar li ħarġet f'Novembru li għadda fuq ix-xogħlijiet li qed isiru f'Wied Irda ma kinitx maħsuba biex twaqqaf xogħlijiet li huma permessi bil-liġi. Fix-xhur li għaddew Infrastruttura Malta bdiet xogħol biex issewwi triq f'Wied Irda biex terġa' tkun sikura għall-pubbliku. F'istqarrija konġunta bejn iż-żewġ entitajiet, l-ERA qalet li l-ordni ħarġet biex tkun informata fuq il-metodoloġija tax-xogħlijiet u sabiex tiżgura li jkun hemm l-inqas impatt fuq l-ambjent tal-inħawi. L-istqarrija żied tgħid li l-awtorità ħarġet l-ordni biex taċċerta li kull xogħol f'dawn l-inħawi jitwettaq skont il-pjan approvat u li l-kuntratturi japprezzaw l-importanza ekoloġika ta' din iż-żona. Qalet li wara li ħarġet l-ordni ta' infurzar, il-kuntratturi tal-Aġenzija neħew l-asfalt minn medda ta' art ta' madwar 70 metru kwadru li liem il-wiesa ta' triq oriġinali. L-ERA żiedet li fil-jiem li ġejjin ser jibdew xogħlijiet ta' bini mill-ġdid tas-sisien ta' triq u ta' ħitan tas-sejjieq li ġarfu kawża ta' trak li nqaleb fl-istess wied. L-awtorità qalet li se tevalwa l-intervent sħiħ li se jsir u se tipproponi aktar miżuri ta' protezzjoni. Qalet li meta jitlesta x-xogħol se tkompli ssegwi dawn l-inħawi biex tassigura li l-wied reġa' lura l-istat naturali tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.